Il-Moviment Graffiti u s-soċjetà ċivili jinsabu diżappuntati bid-deċiżjonijiet tal-Gvern rigward il-proġett ta' flyover fl-Imsida, anke jekk il-Kamra tal-Periti proponew alternattiva aħjar. Matul din il-ġimgħa l-Kamra tal-Periti ppreżentaw il-proposti tagħhom għal proġett tal-Imsida u ma qed jipproponu soluzzjoni msejsa fuq in-natura li tinkludi mażġar u toroq li jpoġġu lil bniedem fiċ-ċentru bħala alternattiva għal pjanijiet tal-infrastructure Malta li min-naħa tagħhom qed jipproponu flyovers kbar li jiddominaw il-qalba tal-Imsida. Is-Sindku elett fil-Kunsill Lokali tal-Imsida Charles Selvaggi flimkien mal-Kunsilliera kollha f'isem il-Partit Nazzjonalista laqgħu bi pjaċir il-proposta mresqa mill-Kamra tal-Periti bħala alternattiva għal proġett tal-flyover kif oriġinarjament ġie propost. Il-Kunsillieri eletti fakru li kellhom ir-riservi tagħhom għal proġett tal-flyover kif propost mill-awtoritajiet aktar u aktar fid-dawl li ma kienet ingħatat ebda garanzija lil flyover kif proposta kienet ser tnaqqas it-traffiku fiż-żona. Minkejja dawn l-idejat kollha Infrastructure Malta jidhru li mill-bidunet baqgħu jinsistu li jkomplu bil-pjanijiet tagħhom għal dawn il-flyovers massiċċi. Dawn il-flyovers ser jiffavorixxu l-vetturi fil-waqt li jispiċċaw jifgaw jaqsmu l-komunità msidjana. Anke jekk il-Ministru responsabbli Chris Bonnet sostna li kellu jisma' lin-nies u xorta stess spiċċa jikkonferma li l-proġett tal-flyover ser isir. Proġetti bħal dan tal-Imsida bil-mod li qed jiġi propost jorbot lil pajjiż b'futur ta' trasport bil-karozzi. Dan meta l-Ewropa u l-bqija tad-dinja qed iżarmaw il-flyovers għaliex huma meqjusa bħala soluzzjonijiet antikwati li diġà fallew bil-provi. Il-Moviment Graffiti min-naħa tiegħu qal li dan il-proġett għadu nieqes mill-konnettività bażika għal min juża mezzi ta' trasporti alternattivi li jinkludu persuni li jivvjaġġaw bil-mixi, persuni li jużaw tal-linja u dawk li jsuqu r-rota. Graffiti insistew li suġġerimenti dejjem waqgħu fuq id-nejn torox u bil-kummenti tiegħu il-proposti tal-Kamra tal-Periti huma tar twis u attentat id-disprat biex jiġbdu l-attenzjoni tal-medja. Il-kap eżekuttiv tal-Infrastructure Malta Evan Falzon qed juri biċ-ċar li qed jirrifjuta li jindirizza il-kwistjonijiet serji marbuta ma' dan il-proġett kontroversjali tal-Imsida.